L-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-proġett imwiet mill-Gvern għal Gżira Awċija dak tal-Gozo Rural Airfield, bilan li tiżdied il-konnettività bejn l-arċipelagu Malti permezz ta' mitjar fil-limiti tax-Xewkija. Il-proġett se jassigura li ebda art verġni jew agrikola ma tittieħed, iżda minflok se jinkludi l-estensjoni tar-runway eżistenti fuq art diġà kommessa sa mill-2006 minn Gvern Nazzjonalista. Sa ftit ilu, is-sit kien lokal abbuż għar-rimi ta' skart tal-kostruzzjoni. Iżjed minn hekk, għal dan il-proġett ingħatat importanza lill-aspett ambjentali fejn se jkunu qed jiġu mħarsa miżuri ta' mitigazzjoni biex jonqos kemm l-impatt viżiv kif ukoll il-ħsejjes iġġenerati mill-attività. Fuq Facebook, il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar, Clint Camilleri, iddeskriva din il-ġurnata bħala waħda storika għall-konnettività f'Għawdex. Il-Ministru Camilleri spjega kif fil-ġimgħat li ġejjin issa se tkun qed toħroġ sejħa għall-offerti biex jibda x-xogħol fuq l-estensjoni tar-runway eżistenti u l-faċilitajiet tal-madwar, ħalli minn sit fi stat dilapitat jiġi trasformat għal wieħed li jtejjeb il-ħajja tal-Awċin. U temm jgħid ukoll li l-Gvern dalwaqt se jkun qed jsewwi l-inġustizzi li saru fil-konfront tar-residenti tax-Xewkija minn Gvern Nazzjonalista. Fi stqarrija separata, l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu, il-GTA, faħret dan l-iżvilupp bħala pass deċiżiv u konkret lejn il-konnettività bejn il-Gżejjer, waqt li tenniet li tinsab ħerqana tara l-bidu tal-proġett. Apparti dan, il-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex, il-GBC, ukoll qablet ma' dawn l-iżviluppi li fi kliema se jkunu importanti ferm għall-kummerċ u l-konnettività bejn Malta u Għawdex.